L-eks ministru Austin Gatt injora għal kollox struzzjoniet li kien ingħata mill-Ministeru tal-Finanzi sabiex ma jagħtix kuntratti lill-kumpanija ta' Georg Sapiano Aquitas Legal. Fl-aħħar ġimgħat kien żvelat kif il-kumpanija tal-eks kandidat nazzjonista Georg Sapiano ħadet kuntratti ta' konsulenzi fi żmien il-Gvern Nazzjonalista li meta tiġborhom flimkien dawn itellgħu is-somma ta' kważi 900,000 euro. Il-Gazzetta illum irrapportat kif f'Jannar u f'April tal-2009 il-Ministeru tal-Finanzi avza lill-Ministeru ta' Austin Gatt sabiex ma jagħtix aktar xogħlijiet b'direct orders lil Georg Sapiano għal raġunijiet ta' trasparenza, accountability u kompetitività. Iżda minkejja dawn id-direttivi fl-2010 il-Ministeru ta' Austin Gatt ħallas aktar minn 130,000 euro lill-istess kumpanija ta' Georg Sapiano. Id-direct orders ingħataw fost l-oħrajn minn Transport Malta. Minn tweġibiet parlamentari li ngħataw fl-aħħar ġimgħat jirriżulta li fl-2010 weħda Transport Malta tat b'kemm jiswew 131,000 euro f'kuntratti ta' konsulenza. Minn tweġibiet parlamentari oħra jirriżulta li bejn is-sena 2000 u s-sena 2006 il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma btew b'kemm jiswew 113,000 euro f'direct orders lill-kumpanija ta' Georg Sapiano. Sapiano għamel snin twal jippreżenta programmi fuq l-istazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista. Kien ukoll ikkontesta l-elezzjoni tal-2008 mal-Partit Nazzjonalista.